Il-fiduċja tal-poplu Malti Wawċi fil-korp tal-Pulizija komplet tissaħħaħ wara l-arrest ta' 8 persuni fi ftit sigħat minn ġie rappurtat każ delikat ta' serqa ta' reżina tal-kannabis. Dan kien mument ieħor fejn l-uffiċjali tal-Pulizija qamu għall-okkażjoni u reġgħu ħarġu bl-unuri. Dan intqal fi stqarrija mill-Partit Laburista fejn saħaq kif fl-istess ħin li ħadd ieħor kienet jipprova jiredikola lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u lill-Pulizija biex jipprova jagħti l-impressjoni li ma kienet jagħmel xejn fuq il-każ. Il-Pulizija kienu qed jaħdmu bil-aqal u fiskiet kif tagħmel f'kull investigazzjoni biex tressaq quddiem il-ġustizzja lil dawn kollha responsabbli. Fuq naħa oppożizzjoni li toxa toffendi lill-uffiċjali tal-Pulizija u fuq naħa oħra gvern kburi li dejjem emmen f'din l-istituzzjoni investigattiva ta' pajjiżna tenna il-Partit Laburista. L-istqarrija żiedet tgħid li fil-fatt il-gvern bid-direzzjoni tal-Ministru Byron Camilleri investa mhux biss fil-kundizzjonijiet tal-uffiċjali tejjeb l-ambjent fejn jaħdmu u investa fl-għodda li jużaw imma anke fid-drittijiet tagħhom riċentement b'emendi legali li ħarxu il-pieni fuq min jattakka uffiċjali pubbliċi. Dan bil-għal li l-poplu Malti Wawċi dejjem igawdi minn servizz aqwa. Ħaġa waħda biss hija ċara għal il-Partit Laburista dik li llum pajjiżna m'għadux iħarrab baronijiet ta' droga, illum pajjiżna jsolvi l-każijiet ta' droga fl-inqas possibbli u ma jeħlisha ħadd. Bernard Grech u Carola Aquilina qattaw l-aħħar jumejn is-sabtu u jgħidu fil-Parlament ma rridu jħallu lil ħadd jitkellem saħansitra qajlu li l-speaker sfaċċat oxxenn u bla moħħ seta' jarahom kulħadd din l-oppożizzjoni estremista li qed tkompli titlef il-fiduċja u għalhekk l-unika arma tagħha hija mġiba immatura u aggressiva. Il-Gvern ikompli jwieġeb bir-riżultati temet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.